Madwar 20,000 tifel u tifla Maltija u 2,000 tifel u tifla sqallin ta' bejn l-4 u 12 sena se jieħdu sehem f'eżerċizzju ta' screening bil-għan li jiġi determinat jekk ibatux mill-marda tas-celiac u għalhekk ma jistgħux jieklu prodotti li jkunu fihom il-qamħ. Bil-kunsens tal-ġenituri tagħhom it-tfal se jittieħdilhom kampjun ta' demb b'metodu innovattiv. Dan bħala parti minn proġett ta' 2 miljun euro bejn Sqallija u Malta li se jkun iffinanzjat mill-programm ta' finanzjament magħruf bħala Interreg Italia Malta. F'konferenza tal-aħbarijiet konġunta mill-Ministeru għall-Edukazzjoni u s-Segretarjat Parlamentari għall-Fondi Ewropej ingħad li l-proġett għandu lan li jiżviluppa metodu ħafna inqas invażiv minn dak tal-endoskopija li bħalissa jiddetermina jekk persuna tbatix b'din il-marda li tikkawża ħsara fl-imsaren. Il-proġett se jiġbor ukoll ħafna informazzjoni dwar din il-kundizzjoni. Iċ-Chairperson kliniku għad-Dipartiment tal-Patoloġija Christopher Barbara spjega li kemm f'Malta u kemm fi Sqallija hemm inċidenza għolja ta' din il-marda. Tolqot tfal u adulti tnej l-iktar 60% jkunu nisa milli irġiel, 1% jista' jkun hemm tal-popolazzjoni, però nsibu li Malta u Sqallija hemm inċidenza ħafna iktar qawwija. Issa dina hemm kondizzjoni li hija ġenetika u niftakru li l-ġenetika tal-Maltin u tal-Isqallin jixbħu ħafna lil xulxin. U għalhekk aħna għadna Malta u Sqallija biex nagħmlu din ir-riċerka flimkien. Denis Vella Baldacchino, kap uffiċjal mediku mill-Ministeru tas-Saħħa, saħaq li l-marda tas-celiac pjuttost kwieta iżda meta tavvanza toħloq problemi fl-istil ta' ħajja tal-pazjent. Is-Segretarju Parlamentari għall-Fondi Ewropej, Aron Farrugia, qal li bħalissa hemm 15 proġett ieħor li qed isiru bejn Malta u l-Italja. Huwa proġett bejn Malta u Sqallija ġifieri nitkellmu dwar entitajiet privati imma wkoll dwar universitajiet kemm Malta kif ukoll Sqallija li tikkoperaw flimkien bħal meta jagħmlu fi 15 proġett ieħor illi huma ta' din il-kappa ta' Italja Malta Program. Flimkien dawn għandhom fondi Ewropej ta' madwar 10 miljuni. Il-Ministru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol Evarist Bartolo saħaq li r-relazzjoni tajba bejn Malta u Sqallija hija importanti sabiex dawn it-tip ta' riċerki jkomplu jsiru. U esprima l-fiduċja tiegħu fil-ġenituri ta' tfal Maltin li jikkollaboraw f'din ir-riċerka għal ġid ta' wliedhom. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.